Fl-aħħar ġimgħa pajjiżna ra 21 vittma kaġun tal-pandemija li qed tissokta l-firxa tagħha lokalment, sabiex issa l-vittmi totali tal-COVID-19 telgħu għal 95. Tara kif tul il-jum tal-ġimgħa tħabbru rekord ta' 5 f'ġurnata waħda biss, kif tard filgħaxija il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar 3 vittmi. Fl-ewwel każ anzjan ta' 84 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fid-29 ta' Ottubru miet aktar kmieni l-ġimgħa fil-Good Samaritan Long Term Care Facility. Fit-tieni każ anzjan ta' 82 sena li rriżulta pożittiv għal COVID-19 fl-14 ta' Ottubru miet aktar kmieni l-ġimgħa fl-isptar Mater Dei. U fit-tielet każ imħabbar li żar vittma raġel ta' 46 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fl-10 ta' Ottubru u li miet il-ġimgħa fl-isptar Mater Dei wkoll. Naf il-waqt li aktar kmieni waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci tħabbret il-mewt ta' żewġ persuni oħra. Fl-ewwel każ anzjan ta' 95 sena li ġie rikoverat fl-isptar Mater Dei fit-8 ta' Novembru u ttestja pożittiv l-għada u għatilef ħajtu il-ħamis. Naf il-waqt li fit-tieni każ raġel ta' 79 sena li kien rikoverat fl-isptar fis-27 ta' Ottubru it-testja pożittiv jumejn wara u telef ħajtu kmieni il-ġimgħa filgħodu. Dan fil-waqt li l-professur Gauci ħabret li preżentament hemm 208 persuni li qed jingħataw kura għal COVID-19 fl-isptarijiet fosthom 13 persuna fl-ITU, 10 persuni oħra fl-IDU, 11 rikoverati fl-Isptar Ġenerali Tawdex u 69 persuna oħra fil-Good Samaritan Hospital. Bħalma qegħdin naraw il-każijiet totali tal-COVID tilejn il-fuq, issa qegħdin naraw kemm propju din il-pandemija, kemm il-COVID qed ikun ta' problema li kemm qed ikollu nies li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar, kemm qed ikollna nies li qegħdin imutu u kemm nafu li għandek nies li għandhom iktar riskju, però din tista' taffettwa l kulħadd. Fl-aħħar 24 siegħa l-Gżejjer Maltin irreġistraw 150 każ ġdid sabiex il-każi totali minn Marzu l hawn żiedu għal 8013 bil-każi attivi ammontaw għal 2127. Professur Charmaine Gauci preċiżat tgħid li l-każijiet fuq il-postijiet tax-xogħol qed jiżdiedu u reġgħet fakret sabiex fejn jistgħu il-ħaddiema jaħdmu mid-dar fil-waqt li nqogħdu attenti mill-attivitajiet soċjali. Żmien li nqogħdu nagħmlu dawk li kliet jew li noqogħdu niltaqgħu kollha flimkien għaliex issa hemm il-pandemija u hemm trasmissjoni fil-komunità. Mistoqsija mill-ġurnalisti dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija fl-iskejjel Maltin u Awċin, il-professur Gauci sostniet li kien hemm kemm ħaddiema kif ukoll studenti li ittestjaw pożittivi. Aħna kellna xi ftit każijiet li kienu fl-istudenti, però li morru l-iskola bħal ħadd ieħor, però dawn ma kienx hemm trasmissjoni li inti tista' tiċċertifika li kienu fil-klassi stess. Aħna nafu li fit-tfal iż-żgħar bejn ieħor minn każijiet li qed ikollna qed ikun qisu bejn ieħor 2% minn dawk it-tfal li huma żgħar u mbagħad tfal li huma inqas minn 18-il sena kellna bejn ieħor 5% tat-total cases li kellna. Fil-waqt li bejn il-ħamis u l-ġimgħa fiequ 100 persuna, Charmaine Gauci xorta waħda appellat għall-attenzjoni. Importanti li aħna noqogħdu attenti għaliex il-maskra ħad tkun qiegħda tgħin, però ma tkunx qiegħda tissostitwixxi il-fatt li inti xorta trid iżżomm id-distanza minn persuna għall-oħra. Dak huwa lan tagħna li jekk aħna mistejjeni nżidu fil-każijiet għall-inqas din iż-żieda ma tkunx qawwija. Francesco Catania, għal Net News.